F'Istanbul, it-Turkija ġew inawgurati l-uffiċini l-ġodda tal-Konsulat Ġenerali ta' Malta. Istanbul hija l-iktar belt ekonomikament attiva fit-Turkija u għandha konnessjoni diretta mal-qasam marittimu li jagħmilha importanti ħafna għal Malta li jkollha preżenza b'saħħitha u effiċjenti fiha. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropew u l-Kummerċ Ian Borg attenda din l-okkażjoni u qal li huwa ta' onur għal pajjiżna li jkompli jsaħħaħ il-preżenza tiegħu f'din il-belt. Huwa qal li fl-aħħar snin permezz tal-konsulat ġew assistiti numru ta' viżitaturi Maltin fit-Turkija u rnexxilhom jinħolqu relazzjonijiet ta' kummerċ b'saħħithom bejn iż-żewġ pajjiżi. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin fakkar ukoll fl-irwol importanti li dan il-Konsulat Ġenerali għandu b'mod partikolari fejn tidħol l-ħidma konsulari bħal ċittadinanza, viżi u passaporti. Hawnhekk mill-konsulat jingħataw numru ta' servizzi biex jiġu legalizzati dokumenti il-Maltin li jkunu hawnhekk fuq btala jew ikollhom bżonn xi assistenza imma anke dawk it-torok illi jkollhom x-xewqa jew l-istedina biex jinżlu pajjiżna sew jekk biex jaħdmu jew anke biex jistudjaw l-Ingliż. Huwa kompla jgħid li permezz ta' dan il-Konsulat Ġenerali ta' pajjiż li huwa membru tal-Unjoni Ewropea hemm potenzjal qawwi li tkun stabbilita aktar ħidma konġunta relatata man-negozju. Għandna wkoll komunità importanti ta' nies fin-negozju ta' shipping. U allura ir-reġistru marittimu tagħna li huwa l-ikbar fl-Ewropa u s-sitta l-ikbar fid-dinja għandu numru importanti ta' sidin ta' bastimenti mit-Turkija. U allura dik il-komunità tieħu numru ta' servizzi minn dawn l-uffiċini wkoll. Il-Ministru Borg ringrazzja lill-Konslu Ġenerali Walter Malija flimkien mal-Ambaxxatur ta' Malta Turkija Teresa Kutajer għall-ħidma tagħhom f'dan il-pajjiż tant importanti. L-Ambaxxatur Kutajer u l-Konslu Ġenerali Malija irrimarkaw li din l-inaugurazzjoni hija turija oħra ta' relazzjonijiet pożittivi li jeżistu bejn pajjiżna u Turkija kif ukoll pass ieħor li potenzjalment ikompli jiftaħ il-bibien għal aktar opportunitajiet ġodda.